Minkejja li uħut mid-deputati tal-Gvern provaw joħorġu onqom għal kollega tagħhom Rosjen Kutajjar, qed ikun dejjem aktar evidenti li dawn tpoġġew f'pożizzjoni antipatika fejn qed jispiċċaw ikollhom jiddefenduha bħalma ħafna minnhom iddefendew għal xhur sħaħ lil Konrad Mizzi. Madankollu jidher li għal xi raġuni Robert Abela qed juża riga differenti ma' Kutajjar milli juża ma' Mizzi. Jiem wara li ħarġu l-aħħar dettalji dwar rabtiet li kellha Rosjen Kutajjar ma' dak li qed jitqies wieħed mill-kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Abela għadu magħha l-ebda tip ta' azzjoni. Mela, għamiltu din mistoqsija ma nafx kemm il-darba. Is-suġġett fuq Rosjen Kutajjar le bħalissa il-Kummissarju għall-Standards li qed jagħmel il-rapport tiegħu. Naturalment, nistennew l-eżitu tar-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Grazzi. Nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu taħi. Mhux l-aktar tweġiba informattiva dik tal-wib tal-Gvern, Glenn Bedingfield. Taħseb inti. Intant tal-mistoqsija u x'komdu b'Kutajjar ma' ġenbu fil-Parlament, id-deputat Jean-Claude Mikallef qal li s-segretarju parlamentari ma tkunx bil-qeda qrib ħafna tiegħu. Għandna ftit differenza minn dej xulxin qiegħed backbencher u komdu bil-grupp parlamentari kollu Laburista. U fi żviluppi oħra f'email għad-domandi li bat dan l-istazzjon, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler għallinna li mhijiex il-politika tal-Kummissarju li jagħti rendikont tal-progress f'investigazzjoni li għadha għaddejja u lanqas ma jista' jipprevedi t-tul li jkun meħtieġ għal konklużjoni ta' tali investigazzjoni.